nilqakom fostna għal din l-Ewkaristija, illum propju f'dan il-jum tas-Sibt, jien Father Clinton Farrugia, membru tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Hekk għal dal-aħħar snin wara anke żmien tal-formazzjoni tiegħi propju qiegħed hawnhekk f'Malta kemm aħna missjonarji mal-missjoni tiegħi anke naqdiha matul dawn l-aħħar 5 snin anke permezz li jien ir-rettur tal-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl anke f'dan il-Ministeru li aħna bħala soċjetà missjonarja għandna wkoll flimkien ma' tfal, l-istaff tant adulti kif ukoll il-komunità tal-ġenituri li aħna wkoll naqdu. Hekk nitlu għal l-Ewkaristija u fuq kollox inkomplu din l-mixja tagħna nitolbu l-mulej, imma wkoll hekk nitolbu l-mulej biex ikompli verament jifforma mhux biss fl-edukazzjoni lil tant studenti, imma anke jkompli jifforma l-qalb tagħna. Nibdew din l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Hekk nkomplu din il-mixja tagħna, illum hija l-aħħar Ewkaristija tista' tgħid qabel ma ngħaddu għal nibdew din il-ġimgħa, ġimgħa speċjali għalina bħala Nsara. U propju llum fil-Vanġelu tal-lum insibu n-nies ifittxu lil Ġesu. U forsi hawnhekk tifhem l-ewwel ukoll mistoqsija kemm aħna permezz tal-Ewkaristija niċċelebraw permezz tal-fidi li aħna ngħixu kemm verament fina hemm din ix-xewqa li narfu l-mulej Ġesu f'ħajjitna u għalfejn qed infittxu, għalfejn qed nippruvaw narfu biex nikbru f'din ir-relazzjoni. U għaldaqstant jekk verament narfu fil-verità nindunaw ukoll xi kultant l-intenzjonijiet tagħna ma jkunux skont il-qalb ta' Alla. U għaldaqstant fil-bidu ta' kull Ewkaristija niġu quddiem il-mulej kif aħna fraġli kif aħna u nitolbuh il-ħniena, ċerti wkoll mill-imħabba tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin u billi ħallejt mirjieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkomħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti salva lill-bniedem f'kull żmien. Immissa jitferraħ lill-poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwer l-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li jintażil talik. U żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li ġaħadu it-twel ġdid bil-mamudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li mek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, araw, se nieħu lill-ulied Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanja ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitniġsux aktar ballat folos u ħwejjeġ muqżiża tagħhom u bl-ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien qatt insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jien insaffihom huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jien inkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikunu raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fl-art li jien kont tajt lil qaddej tiegħi Ġakobb. L-art li fiha għamru missirijiethom. Jamru fiha wkoll huma u wliedhom u li tuliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' sliem. Ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettaqhom u nkattarhom u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jien inkun Alla tagħhom u huma il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej.
inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej xandru għal bogħod fil-gżejjer, ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakobb, ħelsu minn id wieħed aqwa minnu. Qatt jiġu u jannu fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jiffirħu xbejbiet bis-sfin, jiffirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jien inbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġġeddu b'qalbkom u bruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedrju qalu x'sejrin nagħmlu. Għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejrek, kulħadd jemmen fih. U jiġu Rumani u jeqrdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa, li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li qablilkom jekk imut bniedem wieħed għall-poplu u mhux jinqered il-ġnus kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena nserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens tiegħu. U mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerrdin. Minn dakinhar il-quddiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu m'għaddiex aktar bid-der f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert, f'belt jisimha Efraim, u qagħad hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal lejt tal-Lut, u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel lejt għar-riti tal-purifikazzjoni huma fittxew lil Ġesu. U bdew jgħidu bejniethom fit-tempju, intom x'taħsbu tgħid jitla' għall-festa? Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Propju fil-bidu ta' dil-Ewkaristija tkellimt fuq din it-tfittxija tagħna li aħna b'xi mod jew ieħor fil-ħajja tagħna aħna kontinwament nfittxu. Dawn in-nies li jitilgħu biex ifittxu lil Ġesu. U aħna fittxija tagħna li taqgħu ma' realtajiet differenti. Illum propju hawnhekk dawn in-nies li jiltaqgħu ma' sbuħija ma jiltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu, imma l-attitudni ta' Ġesu ovvjament issa qed noqorbu lejn Ġerusalemm, imma mod speċjali matul it-3 snin tal-ministeru tiegħu, l-attitudni ta' Ġesu għajmet xi ħaġa fihom. Kien hemm xi ħaġa f'dal-persuna li b'mod l-istil ta' għajxien, il-valuri tiegħu, dak li beda jgħid, ħawwat u ħarbat forsi l-idejat li xi kultant anke aħna lilna stess fir-realtà tal-ġurnata tal-lum nisimgħu l-Vanġelu wkoll li ħawwadna ma x'irid jgħid eżatt. U din it-tfittxija tagħhom forsi dir-realtà li tibda bil-mod il-mod taraf biex toqtol dak li jibdel, dak li b'xi mod jew ieħor qed jurini xi ħaġa differenti minn dak li naf, minn dak li inċert, minn dak li tini sigurtà. U din hawnhekk nistaqabluha ħafna mar-realtà wkoll tad-dnub.
kemm realtajiet fina li naraw tista' tgħid il-parti tal-aħħar ir-realtà li meta jsir id-dnub. Imma d-dnub, u forsi jekk niftakar persuna mod speċjali kien niftakar kien qalli isma' d-dnub jew ix-xitan qatt mhu oriġinali fid-dnub. U hemm pass mixja, tista' tgħid hemm proċess nsejjaħlu hekk biex meta persuna tasal biex tindem, biex tidneb. Hemm realtà ta' xewqa li tibda fil-qalb tal-bniedem. Ħafna drabi hija fis-silenzju. Tibda bil-mod xi kultant anke aħna naraw mir-realtà tagħna xi kultant huwa ħsieb żgħir li forsi jidda fuq persuna. Li dak il-ħsieb bil-mod imma jekk jien ħanejdu hekk inti xiekol, jekk jien naħseb fuq u jekk jien b'xi mod jew ieħor nisqih, bil-mod dik il-ħsieb jibda bil-mod jaraf u jikber. Ħafna drabi wkoll bħalma xrajna llum, ir-realtà tan-nies tibda tinxteret, jsir iktar ukoll fuq livell ta' dnub soċjali. Imma iktar u iktar minn hekk, u forsi l-Vanġelu tal-lum jurina kemm xi kultant dak id-dnub li għalkemm beda fil-ħażen issa għax drajnieh nippruvaw niġġustifikaw. Nippruvaw b'xi mod jew ieħor ngħidu għalhekk qed nagħmel dak li qed nagħmel. Naf li hu ħażin, imma ġej ħajoħroġ b'xi mod jew ieħor, ħajoħroġ xi ħaġa li hija tajba lija, xi ħaġa tajba lik. U niġġustifikaw dik l-istess realtà. U forsi llum anke tal-Vanġelu huwa ħawadna xi ftit imma huwa sabiħ għax naħseb tajjeb li jfakkarna wkoll quddiem din il-mixja tal-randan, din il-mixja tal-konverżjoni, din il-mixja tal-bidla tal-qalb hija mixja silenzjuża. Hemm iktar naraw l-azzjonijiet ta' barra kemm importanti li nkomplu nfittxu narblu ġewwa. Dik tista' tgħid xi ħaġa żgħira bil-mod li tikber tagħti tista' tgħid ħanejdu hekk tkompli tkabbar imma taraf ukoll tiġġustifika dik l-istess realtà. Kemm hawn nies li b'xi mod jew ieħor forsi weġġaw fl-esperjenza tal-imħabba u jgħidu daqshekk ħabbejt nies, daqshekk irid nies sbuħija tal-imħabba imma nipprova niġġustifika dik in-nuqqas ta' sbuħija biex jien ma weġġax. Meta sbuħija hija xi ħaġa li hija sabiħa, li l-imħabba hija xi ħaġa li hija sabiħa. Ejjew nitolbu verament il-mulej li anke quddiem din il-kelma lill-mulej tagħna aħna narfu x'inhuma l-patterns ukoll tad-dnub tagħna u li permezz tagħhom dik hija l-istedina ħarija li l-esperjenza nisranija anke fil-mixja tagħna din il-ġimgħa li ġejja inkomplu narfuhom u fuq kollox nitolbu l-mulej biex quddiem realtajiet tad-tbatija tagħna u wkoll jagħtina d-dawl li aħna lkoll nfittxu u nistennew mod speċjali fiċ-ċelebrazzjoni tal-Eid. Ħuti eżis, Kristu ġie mogħti għall-mewt biex jiġbor flimkien lilna li konna mxerdin. Nitolbu biex aħna nemmnu fih u ninaqdu ħaġa waħda mal-mewt tiegħu biex niksbu il-glorja tal-qawmien. Ngħidu flimkien, ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Atrabi, li fil-lejl tal-Eid se jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal-refuġġjati u l-eżiljati. Nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal min jivvjaġġa bl-ajru fuq l-arti u l-baħar biex jasal fi slim fil-post mixtieq. Nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għalina biex nitalmu noffru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna fis-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għalina wkoll mulej anke quddiem dan il-Vanġelu fi sbuħija tiegħu biex aħna wkoll narfu x'inhuma dawk ir-realtajiet li lilna joqtluna, forsi ma joqtlunix minn barra ma joqtluna minn ġewwa, realtajiet ta' dnub biex aħna wkoll inkomplu narfu ngħixu l-ħajja miegħek. Nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Mulej, la titbieċ minna, imma fittex għenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjus tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġab lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiħfir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Magħmudija aħna u nistqarru ismek. Ilqa' mulej l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien aħna nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' mulej nitolbuk dan it-tifħir tagħna, waqt li magħhom aħna nifirħu u flimkien aħna ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis, tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, taħ li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan u l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana into Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex aħna naqduk. Miċ-ċokontani nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri u mal-Missjonarji tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom. Aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien bħala komunità waħda, hekk nistqarru u ngħidu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-ħati għalina, u la ddaħħalniex fi-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem id-dub, imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares mulej lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u għatija laqda li inti trid fiha.
Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem, Amen. il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, U miegħek ukoll. nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Uti dan u l-ħaruf ta' Alla. Dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nitolbu. Fiċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek. Ekk ukoll tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. ibirikna l-mulej li ħobna l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta.
Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismu, urina l-intjomna lik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna darbih kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw flow il-misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina intjomna lik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrilna d-nubietna, eħlisna mill-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ ta' Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna. Għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, ħfrilna d-nubietna ħlesta minn-nar tal-infern. Ħu l-ġenna, l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrilna d-nubietna ħlista minn-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Islima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu. Aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Il-litanija Lawretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Farraġġ tal-ibniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġini, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna, għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tad-demm u tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbirek Alla,
Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira u Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u mokkolata konċessjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-seba. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom. Imbirek San Giuseppe, arus kastissimo tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.